Min mindu għaddiet il-liġi li tippermetti unjoni ċivili f'pajjiżna kien hemm total ta' 47 koppja li benefikaw minn dan id-dritt f'Malta. Dan tħabbar mill-ġurnal Kulħadd skont informazzjoni provduta mill-Ministeru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili. Minn dawn il-koppji kien hemm 33 li naqdu f'unjoni ċivili f'Malta u Għawdex, filwaqt li 7 oħra ġew minn barra biex jirreġistraw unjoni ċivili f'pajjiżna. Dan filwaqt li kien hemm 7 koppji oħra tal-istess sess diġà miż-żewġa iżda li rreġistraw iż-żwieġ tagħhom f'Malta. Dawn il-koppji omosessuali ingħataw drittijiet simili għal dawk li jgawdu minnhom koppji ta' sess differenti. Jirriżulta li l-maġġoranza assoluta tal-koppji li għamlu użu minn din il-liġi kienu koppji omosessuali. Fil-fatt kienet biss koppja waħda eterosessuali li daħlet f'din l-unjoni. Intant meta ttieħed il-vot dwar din il-liġi, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil għażel li ma jagħżilx u astjena. Iżda ftit tal-ġimgħat ilu waqt dibattitu politiku, l-istess Busuttil ammetta li l-Oppożizzjoni kienet żbaljat meta astjeniet fuq il-vot tal-Unjoni Ċivili. Minkejja dan, għal darb'oħra, Busuttil reġa' iddiżappunta u kien assenti meta tieħed il-vot fuq il-liġi storika tal-identità tal-ġeneru.